Mewġa ta' kesħa minn fuq ir-Russja u l-Balkani waslet Malta tul il-jum tas-Sibt fejn wara jiem ta' bnazzi il-Gżejjer Maltin qed jesperjenzaw tmiem il-ġimgħa mill-aktar xitwi. Il-maltempata mistennija tkompli tippersisti sa tnejn li ġej u l-pubbliku qed ikun imwissi jsuq b'aktar attenzjoni mis-soltu minħabba l-ammont ta' silġ li niżel fit-toroq Maltin. Il-koordinatur tal-paġna It-Temp Madwarna Samuel Kutajjar spjega li matul il-lejl ta' bejn is-Sibt u l-Ħadd it-temperatura mistennija tinżel għal kważi 4 gradi Celsius u li r-riħ se jkun qed ilaħħaq il-forza 8 il-ħadd filgħodu. Fil-fatti kellna ħafna mewġiet ta' kesħa li bdew qisu minn Jannar sewwa. Mhux komuni ħafna li ikollna kesħa daqshekk intensiva, però hija fuq perjodu pjuttost qasir. Jiġifieri malli jgħaddi dan il-weekend it-temp jerġa' jibda jirranġa xi ftit għalkemm hemm xi ħalbit tax-xita wkoll nhar it-tlieta. Minħabba l-grigalata li mistennija tolqot il-Gżejjer Maltin il-Ħadd li ġej, Kutajjar wissa biex persuni li joqogħdu fiċin tal-kosta iżommu kullimkien magħluq u biex jevitaw ix-xtut. Irid ikun hemm attenzjoni massima fil-forzijiet lejn Taslima, l-Belt Valletta u dawk in-naħat kollha li qegħdin fil-kosta tan-naħa tal-Grigal ta' pajjiżna. Għax għal ftit ħin dan il-maltemp jista' jevolvi anke f'mezzi gżejjer li l-Gżejjer Maltin se jkunu viċin ħafna tal-epiċentru ta' fejn ikun tkun qiegħda tevolvi din is-sistema ta' maltemp. Intant il-maltemp kapaċi jħassar xi attivitajiet li hemm pjanati għal tmiem din il-ġimgħa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.